Jien niftakar meta l-ewwel darba li mort West Australia fejn viċin ta' fejn kienu dawn it-tfal li kif nofs id-deżert, niftakar ninsuq dak id-deżert. Għandek minn ġili tgħaddi minn toroq li minn petrol station għal oħra għandek 300 kilometru bejnietom. Jgħidlek make sure your fuel da xinkella tispiċċa bla fuel. U fit-triq ma tarax ruħ. Issa dan mal-kosta. Issa dawn kienu 3 sigħat inland. In the middle of nowhere, ngħidlek mill-post ma tarax biniju, għad-desert biss. Li niftakarni jiena inħossni ċkejken f'dan il-post. U mbagħad meta kont qed naħdem il-film tibda tgħid immaġina tifel ta' 9 snin minn Bormla. Minn dik il-kakofonija ta' bini ta' Malta. F'daqqa waħda qbadtu dan u tfajtu f'deżert. Ġo istitut ma jafx kelma bl-Ingliż. Ma jistgħux jitkellmu bil-Malti għax jaqlawa. Il-tnejdlek atroċi. Dizorientazzjoni totali, anka l-fatt li ma permettewlhomx jużaw il-lingwa tagħhom, speċi ma kellhom kważi xejn biex jorjentaw ruhom u jifmu dak li qed jiġri, jekk tista' tikkomunika dak li qed jiġri forsi qed jispjegalek xi ħaġa. Nimmaġna li hija xi ħaġa. Jiena kont ħassejta din ċokol kont ħassejta ma l-ewwel darba li feġġejt fuq Highway l-Amerika pereżempju, qabżitni kriżi eżistenzjali. Kienet isuq ħabib tiegħi u jien kont passiġġier. Imma għandna daqsxiex fiha d-dinja speċa kemm m'għandix sinifikat il-ħajja tiegħi kemm jiena assolutament xejn. Isma, ta' bilħaq jekk qed issegwu għandkom xi mistoqsijiet jew kummenti għadderi, itfawhomna fil-kummenti u għadel fil-każ imbagħad inti ittellagħhomna fuq l-iskrin. Però għalik. Kont qed inkompli sejni fuq l-emozjonali. Punt ieħor ukoll li kien mhux qabbadni rabja, ma kien ipoġġili f'kuntest tar-realtà. Li meta bdejt naħdem fuq il-film, it-tifel tiegħi kellu l-istess età li kemm kellu Rejfil iż-żgħir. 9 snin. Allura tibda tisma' l-istejjer bit-tifel li dur madwari, nibda ngħid dan kien daqsu meta ġraw dal-affarijiet u mbagħad tibda timmaġinak bit-tifel tiegħek qed isofri minn dal-affarijiet u qed ngħidlek. X'kien emozzjoni ma rabja u minn dak li kif tasal tagħmel dal-affarijiet li tfalu, kif tasal. U ovvjament l-egoizmu tagħhom u l-mart għax marda li tkun tagħmel tfal marda. Imma kif tasal tagħmel dawk u l-ħsara li tagħmlilhom minn dak li dawn għalija waħda mill-iktar armi li din toħroġ fil-film ukoll hija l-iktar arma li tista' tweġġa' lil speċjalment tifel aw tfal hi li tgħidulhom żommu sigriet. Dak peace li iktar ma jgħaddi snin iktar ħajitqal. Sakemm ħajsir mażra li jiddiżabilitak. U ma provaw jgħidu li x'nies ma. Mhux hekk. Speċa il-respons ma kienx waħda. Kienet kultura fejn inti il-qastis ma jmissom ħadd u l-brothers għax dok qed jagħmlu kollox f'isem Alla. Mela tlaqna.